Fost l-istħarriġ li sar mill-Union tan-negozji żgħar spikkaw 3 mistoqsijiet kruċjali. Dawn kienu jikkonċernaw restrizzjonijiet fil-ħinijiet tal-ftuħ tal-ħwienet, fil-ftuħ tal-ħwienet fil-jum tal-ħadd u l-festi pubbliċi. Fit-tlet każi ħarġet ċara li kien hemm maġġoranza li jixtiequ total freedom, ġifieri li jixtiequ li ma jkun hemm l-ebda restrizzjoni fuq l-ebda minn daw il-każi. L-istħarriġ kien magħmul fost 500 negozju differenti li jvarjaw fit-tip u s-settur tagħhom. Il-Viċi President tal-GRTU Marcel Mizzi semma numru ta' kummenti li għaddew is-sidin tal-ħwienet dwar x'kienet ir-raġuni għat-tweġiba tagħhom. U kien hemm ħafna raġunijiet dawk li huma kontra il-ftuħ, ġifieri kontra li jridu restrizzjonijiet, ħafna drabi ir-raġuni kienet ovvjament il-familja, kien hemm min semmi li għandu jkollhom ġurnata mal-familja, kien hemm ukoll min semmilna li diħa toħloq iktar kompetizzjoni. Min-naħa l-oħra, in-nies ġifieri li jixtiequ l-free for all, kien hemm ħafna raġunijiet li semmewna pereżempju li kien hemm ċertu flessibilità, illi jiena forsi nista' niftaħ għax irid nagħmel iktar flus u għandi bżonn il-flus bħalissa. Il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi żgħar Chris Cardona spjega kif il-liġi preżenti ma tippermettix tibdil għaż-żminijiet tal-lum. Huwa spjega kif dan l-istħarriġ se jkun qed jgħin lill-Ministeru fil-proċess ta' konsultazzjoni dwar din il-materja. Is-survey li għamlu u r-riżultati u l-analiżi li għamlu għandu importanza ħafna u jingħata importanza ħafna min-naħa tal-Gvern. Kif ser nagħtu wkoll ovvjament il-konsultazzjoni pubblika li ser nagħmlu allura jridu noħolqu bilanċ bejn dak li qegħdin jipproponu sidin tal-ħwienet u dak li għandhom bżonn il-konsumaturi biex jinqdew aħjar fis-soċjetà li din ngħixu fiha llum. Il-proċess ta' konsultazzjoni qed isir bilan li fit-tmiem tiegħu tinħareġ l-ewwel draft ta' white paper dwar il-ħinijiet tal-ftuħ tal-ħwienet. Il-Ministru qal li dan l-istħarriġ jagħti indikazzjonijiet ta' x'jixtieq is-settur filwaqt li jidentifika ċertu problemi tas-sidien. Huwa wara x-xewqa li jitħejja qafas regolatorju li jkun adekwat għaż-żminijiet tal-lum filwaqt li jinħolqu kundizzjonijiet neċessarji biex is-settur jibqa' kompetittiv. Dan iwassal għal sistema aktar flessibbli, ġusta u ekwilibrata.